Din ta' warajja hija triq Wiet il-Kappara ġewwa l-Gżira. Kien proprju hawnhekk li għal-ħabta ta' 8:05 tal-bieraħ filgħaxija karozza misjuqa minn barrani laqtet biżbrixx karozza tal-Ministru Manuel Mallia ħsara żgħira fuq il-mera. Madankollu minn hawnhekk żviluppa argument bix-xufier tal-Ministru Manuel Mallia joħroġ pistola. Il-barrani jaħrab minn hawnhekk, iżda il-xufier tal-Ministru Manuel Mallia spara 3 tieri li laqtu l-karozza tal-barrani. Il-ħamis filgħaxija għal-ħabta ta' 8:35 minuta. Triq Wiet il-Kappara l-Gżira. Għal xi raġuni, dak il-ħin il-karozza tal-Ministru Manuel Mallia tkun involuta f'inċident żgħir ta' traffiku f'din it-triq. Fil-ħin tal-inċident, il-karozza kienet vojta. Ix-xufier tal-Ministru, Paul Sheehan, li dak il-ħin kien għand ommu, joħroġ għas-sewwieq ieħor u jkollu argument miegħu. Ix-xufier tal-Ministru ikun armat u joħroġ l-arma tan-nar. F'dak il-ħin, xhieda li kienu fuq il-post iċemplu lill-kamra tal-aħbarijiet ta' dan l-istazzjon. Għalulna li fit-triq kien hemm kommozzjoni. Għalulna li fil-ħin tal-argument is-sewwieq Skoċċiż beda jgħid lix-xufier tal-Ministru biex idaħħal l-arma u qallu li ma kellux għalfejn jgħeddu b'dan il-mod. Skont ix-xhieda, ix-xufier tal-Ministru jażel li ma jdaħħalx l-arma tan-nar u minflok spara tir fid-direzzjoni tal-karozza tal-Iskoċċiż. Ir-residenti saħansitra qalulna li nħasdu. Kif ra hekk, is-sewwieq Skoċċiż li fil-ħin tat-tir kien fil-karozza ħarab minn fuq il-post bil-biża'. Huwa ħareġ mill-Gżira u saq lejn Regional Road. Kif daħal fil-mina ta' triq reġjonali, is-sewwieq jitwaqqaf minn diversi karozzi tal-pulizija. F'dan il-mument li s-sewwieq Skoċċiż sarulu diversi mistoqsijiet. Dan l-istazzjon u diversi ġurnalisti oħra marru fuq il-post. Fi ftit minuti, il-karozza tas-sewwieq Skoċċiż ittellet fuq van tal-pulizija. Fi stqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali fil-11 u 14 minuta ta' filgħaxija, il-Ministeru tal-Ministru Manuel Mallia qal li din l-istorja kollha kienet hit and run fuq il-karozza tal-Ministru Mallia. Fl-istqarrija intqal ukoll il-pulizija b'referenza għax-xufier tal-Ministru spara 2 tieri fl-arja. Iżda kif bdew ikunu pubblikati r-ritratti tal-karozza tal-Iskoċċiż, deru tal-anqas 2 tieri mal-karozza tal-Iskoċċiż, tir fl-indicators u tir fuq is-saqaf. Deru wkoll marki fil-bumper ta' wara tal-karozza. Il-pulizija jarrestaw lis-sewwieq Skoċċiż u jinżamm arrestat. Iżda x-xufier tal-Ministru fl-ebda mument ma kien arrestat. Dalgħodu, MaltaRightNow.com tiżvela li l-Kummissarju tal-Pulizija mar jiltaqa' mal-Ministru Mallia biex ikellmu dwar dan l-inċident. Ftit wara wasal il-kap tal-komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia. Barra l-Ministeru ta' Manuel Mallia ikomplu jinġabru aktar ġurnalisti. Wara satejn barra l-Ministeru, Ramon Attard, il-koordinatur tal-komunikazzjoni tal-Ministru Manuel Mallia, ħarġet tinforma lill-ġurnalisti li f'nofsinhar il-Ministru Mallia kien se jindirizza konferenza tal-aħbarijiet. Il-ġurnalisti daħlu għal-konferenza tal-aħbarijiet u dan kien mument opportun biex il-Kummissarju tal-Pulizija joħroġ mill-Ministeru mingħajr ma jiltaqa' mal-ġurnalisti. Fil-konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru Mallia ma jkollux triq oħra qal li ammetti li gideb. Li mhux vera x-xufier tiegħu spara fl-ajru. Rrid ngħid li l-bieraħ inizjalment għadna li t-tieri kienu in arja, jirriżulta li daw it-tieri, 2 tieri laqtu il-karozza. Il-Ministru Mallia ħabbar li x-xufier tiegħu kien sospiż mill-impjieg, imma mhux sospiż mill-korp tal-Pulizija. Affaċċjat diversi mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar il-fatt li ma kienx sospiż minn pulizija, wara l-konferenza tal-aħbarijiet fis-sija u 39 minuta, fis-stqarrija l-Pulizija ħabbret li x-xufier tal-Ministru kien ġie sospiż minn pulizija. Normalment il-Pulizija, peress li għandek inkjesta maġisterjali, tħalli l-inkjesta maġisterjali tara x'sa tajt, imbagħad sussegwentement jittieħdu il-passi jekk ikun il-każ li għandhom jittieħdu. Fis-sija u nofs ta' wara nofsinhar, il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista u l-ogħla uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet dwar dan il-każ serju.